U l-aħħar żvilupp dwar Makinwa, fallew negozjati fl-aħħar sigħat, spekulazzjonijiet kemm Le, ma kienu spekulazzjonijiet, verament kellna ċans nakkwistaw dan il-player, fl-aħħar minuta għażel li ma jinżilx Malta. Da pratikament qed nitkellmu fl-aħħar jiem ta' transfer market fl-Italja. Iva, mela. It-3 fil-għaxija. Antonio Esposito kien Milan, fej kunu qed jiddiskutu l-aħħar arranġamenti fl-akwisti, fl-istaġun tal-akwisti, u kellna taħdidiet miegħu. Però minn flok ma kien għamilna aħna nemnu akwist kbir, player li kien sejjer mal-Milan u minn flok għażel li jkompli bqija tal-istaġun tiegħu Malta. Player li qed jiġġieled tar-rebħ tal-Golden Boot, qed nirreferi għal Alexander Cekulaevs.